Joseph Muscat jinħatar mexxej Laburista fis-6 ta' Ġunju 2008. Il-lider il-ġdid tal-Partit Laburista huwa Dr. Joseph Muscat. Grazzi tal-fiduċja lid-delegati. Ilu kważi 5 snin mexxej tal-Partit Laburista. Fejbin mit-tim ta' Xarabank jagħmel ġurnata ma' Joseph Muscat. Immorru Burmarrat, id-dar ta' Joseph u Michelle. Joseph u Michelle il-estu tfal għall-iskola. Tmur l-iktar li tħobb tilab mas-subin. U dejjem tiġib xi girfa ġdida n-nutta kuljum. U xejn. I only have one. One insomma, one li tidher, m'għandek waħda fuq għajnejk kara. Dejjem ummana u għajjem it-tfallu fil-fatt li bisomu u jgħaddi dik is-sija magħhom qabel imorru l-iskola. Lil Fejbin, Joseph jgħidu li filgħodu ikunu jafu x'qegħdin fil-ħin skont il-cartoons. Nittajmjaw ruħna nafu li qegħdin eżatt naqra fil-ħin għax nafu biex jibdew jispiċċaw il-cartoons. Ġew kif qegħdin bħalissa bħala Qegħdin linja qegħdin. Għax nibdew bil-x'ismu Winnie the Pooh, u mbagħad tnejn ta' x'ismu ta' min x'ismu mbagħad dak ta' wara. Jake and the Neverland Pilots, u mbagħad Doc McStuffins. Jew Zebra. ġifieri cartoons kollha. Niskeda la filgħodu ta' Filgħodu cartoons, jekk kif tilhom dal-istazzjoni jbidlu xi ħaġa jitfawna bon. Meta jkollhom il-holidays huma fil-fatt nispiċċaw ingerf xi-rutina. Etwalu Solej Tewmin u twildu ftit xhur biss qabel Joseph sar mexxej tal-Partit Laburista. Niftakar li kien diktar moment li niftakru ferħan kemm li nafu l-Joseph. Joseph għandu kollox bit-tewmin tiegħu. Dak iż-żmien għamel l-affarijiet tat-tfal kollox taraw. Joseph dejjem isħibħin għat-tfal. Darba minnhom kien hemm ukoll il-vot tad-divorzju niftakar jiena u ġifieri kemm id-diskussjonijiet u kienet l-sports day imma xorta ġie. Però l-iktar wieħed dixxiplinat mit-tim kollu li l-ħin tiegħu mal-familja jagħmlu. Fil-fatt ikolli anke jien problemi d-dar biex nispjegara li Joseph isib iktar ħin mal-familja mill-insib jien. Għandu time management tajjeb ħafna. Ġifieri kull meta ġie kritikat li jkun tard mhux veru. Ġifieri jkun jew xi vintawa jew inkella torta xi ħadd ieħor għax litteralment għandu time management verament tajjeb. Bewsa? U Michelle twassal it-tfal l-iskola. Ma' Joseph noħorġu mit-tar. Minn Burmarrat, ma' Joseph immorru fl-istudio ta' Bondi Plus għal-recording tal-programm. Issa, minn hawnhekk. Minn hawnhekk ħammur niltaqa' ma' Sur Bondi. Issa dal-għodu. Recording. Naraw x'ġej. Il-ġurnata tajba. Qabel nibdew dal-ħin issa. Xejn hux. Il-ħabib tiegħi Sur Bondi naraw naqra kif ħammorru is-soltu dejjem nistiednu biex jitla' miegħi fuq xi palki der fuq xi billboard. Se nara llum kif ħammorru. Lejla tajba nqafu mal-edizzjoni tal-lum ta' Bondi Plus. Jispiċċa Bondi Plus. Joseph imisli jmur għal żjara qasira fil-Birgu. Fil-Birgu tasal ukoll Michelle. Tgħidlek kif ħareġ fit-television. Kull fejn imur, Joseph jiffirma l-ktieb li ħareġ dwaru fil-bidu tal-kampanja elettorali. Thank you ħafna. Thank you. Kombinazzjoni Joseph jiltaqa' ma' raġel li Joseph kien bielu l-ewwel karozza li kellu. Mini Minor. U żgur li niftaħ Mini Minor, tal-Mini Minor. Kien xtara il-karozza
li kelli jien. Jeda f'dak il-ktib. Neħel qiegħda fil-ktieb. Meta xrajta 19? Naħseb xi ħaġa. L-ewwel karozza qatt kelli kien xra dan is-sinjur. Da għandek il-karozza. Dak id-dispjaċir li għandna. Joseph ikompli miexi lejn il-pjazza tal-Bilbu. Fi hawnhekk isib folla tistennih b'ċabċi pubriju. Fil-pjazza, Joseph Muscat jindirizza lil dawk preżenti. Komplu mexxu dan il-messaġġ ta' għaqda, dan il-messaġġ ta' tama. Bil-Bilgu, immorru għal żjara qasira fl-Università ta' Malta. Hawnhekk Joseph iżur attività tal-Grupp Universitarji Awċi. Fit-tmiem iż-żjara, Joseph Muscat jindirizza lil ġurnalisti. Il-biraħ fil-għodu kien qed nitkellmu għamilt esperjenza li fil-verità qatt ma kont għamilt qabel. U mill-Università ma' Joseph Muscat immorru l-ġim. Issa l-ġim. U ċċekkjaw li sewwa żarbuna nara. Before u mbagħad nagħmlu l-after. Issa l-before u mbagħad naraw l-after. Joseph ibiddel u jibda jitrenja. Kif jinnexxilek issib il-ħin f'din l-iskeda tant impenjattiva biex tiġi 3/4 sija il-ġim? Din għalija huwa l-break tiegħi. Dan Alan, it-trainer ta' Joseph Muscat. Vera biż-żarbum jitrenja? Għat ma jitrenja bizzarbu. Ma' Joseph nitkellmu dwar it-tfal. Imma ġenet immissjom. Il-listrina timmissjaħħom, ximma il-fatt li Ħin kollu. immu ma qed jifmu. Ġifieri huma jifmu li qed tiġri xi ħaġa differenti. U t-tfal xi jgħidu meta jaraw lil papa fuq il-billboards. Anzi, anke l-interpretazzjoni ta' meta jkun hemm xi billboard negattiv fil-konfront tiegħi jew hekk, nippruvaw nagħtuhom interpretazzjoni iktar biex ngħidu hekk ċajtira. Ġifieri meta kien hemm eżempju tal-papa tagħhom buċċu minn penġi aħmar u l-Prim Ministru buċċu penġi blu, it-tfal qalu li how come they have face painting on them, daħasbuhom tal-karnival u l-karnival kien il-ġimgħa ta' qabel. Ma ġibux darba billboard tiegħi bħal imalu u Michelle ħarġet bit-teorija he's blowing kisses to the world. Xek da. Issa ħammur neħħasel ħalli l-lessu ħalli nibqgħu sejrin għax-xogħol. Imorru l-ħamru, iċ-Ċentru Nazzjonali Laborista. Dan Ray Barbara, l-assistent personali ta' Joseph Muscat. Joseph jiekol xi ħaġa u jagħmel xi xogħol fl-uffiċċju tiegħu. La, fuq id-dieta. Nirrealizza li apprezza ħafna l-momenti meta jkun waħdu. Allura anka ħinijiet minnhom kunu spiċċajna meeting li jkun daqsxejn jaħra jkollu ġen biex kulħadd joħroġ il-barra mill-uffiċċju jagħmel dak il-ftit ħin biex jiġi ftiegħu u jkollu ftit ħin għalih. Huwa bniedem li jfittex ħafna l-mument waħdu. Ġifieri ġieli pereżempju mort inħabbat l-uffiċċju jien u ma jiftaħlekx tinduna li qiegħed hemm, imma jkun f'dak il-mument importanti għalih li jkun waħdu, jirrifletti, qed jaħseb, però l-mument waħdu Joseph ifittxu. Fuq l-iskrivanija Joseph jurina rigar li tawħ it-tfal. Ora xeħlew, vera. U dik il-ġebla ra. Xeħlew. Għal Joseph, waħda mill-iżjed deċiżjonijiet diffiċli li kellu kienet li jiddeċidi li jitlaq minn Brussell u jikkontesta l-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej laborista. Ftit wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008, literalment kellu ammont kbir ta' nies jiġru wara jħabtulu l-bib. Jien kont wieħed li mill-ewwel tkellimna fuq din il-possibilità mort id-dar tiegħu u vera rajt li Joseph hemmhekk jaħsibha bis-serjetà, ġifieri kien mument diffiċli.
Il-kuntest kien Joseph illi kellu karriera ta' suċċess bħala MP, kien sejjer tajjeb, he liked what he was doing, ġifieri kien he was enjoying the experience, kien ġobb imħalla saħjar mill-leader tal-oppożizzjoni, kellu twins għadhom kif jitwildu żgħar, u allura l-qabża minn MP għal karika ta' mexxej ta' partit politiku kbir f'pajjiż fejn il-politika partiġjani daqshekk. Il-qabża se tedderet kbira ħafna. Fl-istess ħin li niftakar li kienet deċiżjoni diffiċli ħafna, u kien x'aktarx l-iktar wieħed li kien iffukat u kien qed jiżen kull pass u kull min kien qed ikellmu u kif se japproċċja bl-aħjar mod dak il-mument. Mument li Joseph kien imdejja kien meta miet ħabib u kollega, it-tabib Karl Kirkop. Ġirina qatt ma niftakar lil Joseph daqshekk sobien imdejja jifhem illi mhux biss tilef membru parlamentari li ma li telef ħabib u li dak il-ħabib kellu familja. L-iktar moment ta' diqa li niftakar il-Joseph kien meta miet Karl Kirkop. U issa jmiss li mmorru San Ġwan. Hawnhekk Joseph Muscat iżur xi ħwienet. F'dawn l-okkażjonijiet, Joseph Muscat ikun kuntent. Iżda fl-aħħar snin, wieħed mill-aktar mumenti li kien ferħan kien wara dħul tad-divorzju. Kienet l-ewwel nett prinċipju li kien ilu jitkellem dwaru sa minn qabel ħareġ għall-karika ta' mexxej, ġifieri xi ħaġa fundamentali li kien jemmen fiha u rid, però meta ġiet id-deċiżjoni per se, fil-partit wieħed jiftakar kien hemm opinjonijiet differenti. Allura rafter ma talih kien importanti ħafna, mhux tant li jintrebaħ ir-referendum biss, għaliex u kien xtaq u allura ħadem għaliha u kien motivat huwa imma li jżomm laqda fil-partit. Minn San Ġwan naż-Żurriq għall-attività taħt it-tinda tal-Partit Laburista. Joseph jasal. Joseph imissu attività oħra f'lukanda f'San Ġiljan. Hawnhekk se jattendi għal laqgħa ma' artisti Maltin. Joseph jagħmel diskors qasir. Joseph jidħol ukoll fil-kċina tal-lukanda. U jsellem lil ħaddiem. L-10 ta' billejl. Issa morru d-dar, naraw xem tajjeb. Għaxi da dak laqqa skilt. Le. Ma' Joseph nitilqu mill-lukanda biex wara ġurnata impenji, Joseph jirritorna d-dar. Għalina meta jiġi kmin ikunu xi 9 ta' billejl, tkun xi ħaġa kbira jekk jiġi eżempju f'xi 9 u nofs, inkunu għadna, it-tfal ikunu għadhom tilajn, jorqdu eżempju, tkun xi ħaġa vera kbira. Kif jasal id-dar biex għada kif lestit li kien. U Joseph malajr imur inaqqar. Dolodu kelli ftit ċans għamil daqxej sup u issa naqra selid u affarijiet fif. L-iktar ħaġa naħseb li nixtieqi li meta jħarsu lura it-tfal jaraw li l-papa tagħhom kien dak il-bniedem li dan il-pajjiż li politikament huwa mifrud bena dik iż-żerrija li fl-aħħar mill-aħħar għadha pitata qatt jara pajjiż aktar u aktar maqud bejnietna.